F'intervista fuq dan l-istazzjon, il-Prim-Ministru Mexxej Laburista Robert Abela ċaħat l-akkuża dwar qtita tal-immigranti ġejja mill-Oppożizzjoni e kif saħaq li din id-dajsa bl-immigranti li l-Oppożizzjoni qed tirreferi għalija hija dik l-istess dajsa li ftit tal-jiem ilu daħlet f'pajjiżna bl-immigranti kollha ħajjin. Dit dajsa li qegħdin nitkellmu dwarha li sar denunzja minn Repubblika minn l-Onorevoli Jason Azzopardi u illum għandna l-konferma tal-Oppożizzjoni li taqbel ma' dik l-istrateġija. Hija d-dajsa, dik il-famuża dajsa, li kien hemm ħafna li kellhom l-oġġezzjoni biex tidħol f'Malta, imma fil-verità dik id-dajsa daħlet bl-immigranti fuqha f'Malta. Dawn il-persuni li skont l-Oppożizzjoni nqatlu mill-armata tagħna qegħdin bħalissa jippreparaw għall-ikla ta' nofsinhar f'pajjiżna għal il-Prim-Ministru li saħaq ukoll li biex tmexxi lil pajjiżek trid tkun tħobbu u aħna qatt mhux ser nagħmlu ħsara. Il-Prim-Ministru qal li l-kap tal-Oppożizzjoni Adrian D'Elia kellu opportunità ta' deb li jiddistakka ruħu mill-kellim tiegħu għall-ġustizzja li fetaħ kwerela kontra l-Prim-Ministru, il-Brigadier u 11 soldat tal-Forzi Armati ta' Malta fuq akkuża ta' qtil ta' immigranti, akkuża li ġor pina ta' omor il-ħabs. Il-Prim-Ministru qal li minflok D'Elia ddefenda l-aġi ta' Jason Azzopardi. Il-bieraħ kellek lill-kap tal-Oppożizzjoni li ddefenda l-aġi ta' Jason Azzopardi mhux biss iddefenda imma qabel miegħu tant li l-istess Onorevoli Jason Azzopardi immedjatament malli Adrian D'Elia lesta l-konferenza stampa ħareġ jirringrazzjah talli taħ l-appoġġ sħiħ tiegħu u tal dak l-istess ringrazzjament tal-appoġġ li l-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista. Ma issa minn mebda dubju li qegħdin nitkellmu dwar azzjoni li l-Oppożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista tagħti l-appoġġ sħiħ tagħha lejha. Flok is-sija tagħhom ta' ħidma se jiddetikawhom fuq ix-xattana jiġġieldu l-koronavirus issa se jkollhom jinħlew fuq proċess ġudizzjarju għal Dr. Robert Abela li fisser l-inkonsistenza tal-Oppożizzjoni dwar l-immigrazzjoni e kif fil-lejl li daħlu dawn l-immigranti intbagħtet il-midja nazzjonalista sabiex issegwi dan it-tħul. Dan bilan li tqajjem rabja fost il-poplu Malti u issa dawn iridu li ssir investigazzjoni għall-akkużi ta' qtil ta' dawn l-immigranti li daħlu ħajjin. Dr. Abela saħaq kif din it-tattika biex tigran fawtati daqqa politika tista' twassala qtih il-qalb fost is-suldati, iżda saħaq li fissem il-gvern se jkun qed jappoġġja u jiddefendi bis-saħħa lil dawn is-suldati li qed jagħmlu biċċa xogħol kbira ħafna. U jiena lest illi anzi jiena nagħmilha b'mod ċar ħafna jiena mhux bħall-kap tal-Oppożizzjoni li filgħodu imur għand il-forzi armati u jgħidulhom inti t-tarka tagħna. U flaxija jappoġġja l-mina mill-lom denunzja biex jitfaħħom momorom il-ħabs. Dik inkonsistenza kbira, jena ħadd pożizzjoni mill-ewwel li se niddefendi l-forzi tal-ordni tagħna bis-saħħa, dik il-pożizzjoni se nibqa' nikkonferma bis-saħħa, kont b'dik il-pożizzjoni, għadni b'dik il-pożizzjoni u se nibqa' niddefendi l-forzi armati ta' pajjiżna. Il-Prim-Ministru qal ukoll it-talba tal-għaqda ir-Repubblika quddiem il-Qorti Ewropea sabiex kemm Malta kif ukoll l-Italja jerġgħu jiftħu l-portijiet tagħhom għall-immigranti anke fis-sitwazzjoni tal-pandemija se titwassal għal inċident diplomatiku mat-Taljani. Intant, Robert Abela qal li huwa stenna li l-Oppożizzjoni tiġbed l-istess ħabel mal-Gvern fl-interess nazzjonali ta' Malta iżda dan sfaxxa fix-xejn. Jiena stennejt u għad miet nistenna li l-Oppożizzjoni toħroġ u tgħid jien fl-interess nazzjonali se nappoġġja lil Gvern f'din il-pożizzjoni li ħa. Ħana ħanseb li se nibqa' nistenna però. Idħol fuq 1.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq 1 permezz ta' 1 Play.